In-numru ta' mwiet f'Malta li ma kellhomx jaqsmu mal-COVID bejn Marzu u Diċembru tas-sena tal-pandemija, jiġifieri l-2020, kien aktar mid-doppju tal-mwiet ikkawżati mill-coronavirus. Dan joħroġ f'rapport tal-Osservatorju Ewropew tas-Sistemi tas-Saħħa. Il-juri kif f'dan il-perjodu, filwaqt li 217 persuna tilfu ħajjithom minħabba l-COVID f'Malta, ġew irreġistrati madwar 500 mewt aktar mill-imwiet li kienu reġistrati qabel il-pandemija. Minkejja dan, iċ-ċifri għal Malta xorta huma fost l-inqas fl-Ewropa. Waqt il-programm Papers Scan il-ħadd filgħodu, il-professur Neville Kallija li jmexxi d-Direttorat tal-Informazzjoni dwar is-Saħħa u r-Riċerka spjega li fl-istudju tal-istatistika dwar is-saħħa tinġabar informazzjoni dwar l-imwiet li tagħti indikazzjoni jekk hemmx problema ġdida li taffettwa s-saħħa tal-popolazzjoni bħalma tista' tkun pandemija. L-excess mortality ifisser li wieħed iħares lejn l-imwiet li qed jara f'ġimgħa partikolari. Meta mqabbel mal-medja tal-istess ġimgħa fis-snin ta' qabel. U hekk aħna nkunu nistgħu naraw jekk il-imwiet f'dik il-ġimgħa mhumiex differenti minn dak li aħna nistennew li jkollna s-sold. Il-professur spjega li ċ-ċertifikat tal-mewt ukoll juri li persuna tkun mietet bil-COVID, imma jaf ikun hemm imwiet oħra li jikkontribwixxu għal żieda fl-excess deaths li jkunu ikbar minn numru ta' mwiet li jkunu ġew iċ-ċertifikati li mietu bil-COVID. Jaf ikun hemm sitwazzjonijiet fejn persuna anzjana dbati minn ħafna kundizzjonijiet mietet bil-COVID imma saħansitra t-tabib tagħha ma ndunax li kellha l-COVID għax appuntu il-persuna forsi ma ħassitx li kellha bżonn tittestja. Il-professur kompla jispjega li fejn tidħol il-COVID l-evidenza sa issa turi li l-imwiet jiżdiedu bejn ġimagħtejn u 4 ġimgħat wara li jiżdiedu il-każijiet. Fil-fatt, iż-żieda qawwija fl-infezzjonijiet f'Malta kienet irreġistrata lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet. Issa madwar 3 ġimgħat wara qed jiġu reġistrati numru ta' mwiet. Minkejja li kull mewt hija traġedja, il-professur saħa li ċifri ta' pajjiżna huma fost l-iktar baxxi fl-Ewropa. F'Malta, grazzja Alla, ma rajniex dawk l-spikes koroħ li raw f'ħafna pajjiżi Ewropej. Ġifieri anke bħala pożittività tkellimna fuq ir-rata tal-pożittività qatt moliet 50% pereżempju bħalma rajna fl-Irlanda dawn l-aħħar ġimgħat jew 40% bħalma ġieli rajna fil-Polonja, Kroazja, Slovenja. Il-professur spjega wkoll kif f'pajjiżi inqas żviluppati li għandhom riżorsi ta' testjar limitati, ir-rata ta' excess deaths hija ħafna aktar minn numru ta' mwiet li fil-fatt irreġistraw bil-COVID. Anki fl-Ewropa, ħafna mill-pajjiżi jurew dista kbir fir-rata ta' excess mortality bejn l-imwiet irreġistrati bil-COVID u dawk minħabba raġunijiet oħrajn.